Ali Ahmed Lano Saleh, wieħed miż-żewġ Libjani li jumej qabel il-miliet tal-2016 kienu ħatfu ajruplan tal-linja tal-ajru Libjana u niżluh fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta intbagħat 10 sin ħabs. Il-Libjan li għandu 35 sena ġie wkoll immultat €2,500 waqt li ġiet ikkonfiskata kull proprjetà mobbli u immobbli tiegħu u ġie ordnat ukoll iħallas l-ispejjeż tal-qorti. Quddiem l-imħallef Aron Buġejja, il-Libjan instab ħati li ħataf it-titjira fl-ispazju tal-ajru Libjan u ordna l-bdot biex jinżel fil-Mittjar Malti kważi 7 sin ilu. It-titjira kienet telqet minn sabħa fil-Libja għal kapitali Tripli u kellu fuq 111 il-passiġġier u 6 membri tal-ekwipaġġ. Iżda minflok Ali Ahmed Lano Saleh u Soko Musa Shaha Ali għeddu li kienu se jisplodu l-ajruplan jekk jinżel il-Libja. Lano Saleh ġie mixli wkoll li għeddet lill-ekwipaġġ barmi li aktar tard irriżultaw li kienu folots. Dwar dan l-istess każ, Sako Musa Shaha Ali kien ġie kkundannat 25 sena ħabs 3 sin ilu.